Din il-ġimma beda jitqassam il-bonus mhux taxxabbli ta' 35 euro li l-gvern iddeċida li jagħti minħabba kumpens baxx tal-għoli tal-ħajja. Bonus li minnu se jibbenefikaw iktar minn 220,000 persuna b'injezzjoni ta' madwar 8 miljun euro fl-ekonomija. Ħabbar dan il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet. U innota li dan il-bonus se jingħata lill-istudenti li jirċievu l-istipendju prorata mad-depożitu tal-istipendju, permezz ta' ċekk lil ħaddiema full-time u prorata lil part-timers li ma gawdewx mit-tnaqqis fit-taxxa fuq id-dħul, u lil pensjonanti kollha u lil dawk fuq il-benefiċċji soċjali skont il-mod li bih jitħallsu. Barra minn hekk fil-bidu ta' April, għall-ewwel darba dawk il-persuni bejn 62 u 75 sena li ħallsu inqas minn 10 snin bolla u għaldaqstant ma jikkwalifikawx għal pensjoni kontributorja se jirċievu ħlas ta' 100 jew 200 euro skont in-numru ta' kontribuzzjonijiet imħallsa. Miżura li tolqot ftit iktar minn 10,000 persuna, b'mod partikolari numru ta' nisa li minħabba trobbija tal-ulied waqfu mix-xogħol u qatt ma reġgħu lura. Taħseb s'issa l-ebda gvern ma indenja ruħu jirrikonoxxi li daw il-persuni kontribwixxew b'mod jew ieħor lejn il-benefiċċji soċjali jew inkella lejn il-taxxi tal-gvern. Dan il-gvern ħass li għandu jirrikonoxxihom. Min-naħa l-oħra l-anzjani minn 75 sena l fuq jirċievu 300 euro għotja tal-anzjani. Il-Ministru Farrugia innota li b'dawn il-miżuri l-Gvern qed jitfa' mal-10 miljun euro lura fl-ekonomija Maltija. Gvern li fem il-bżonnijiet tal-familji u l-individwi u rrikonoxxa l-kontribut tagħhom b'inizjattivi li jmorru id fit ma' oħrajn li jħeġġu lil iktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol.